għal service ieħor minn ġewwa River of Love u qabel ma nibdew il-messaġġ tiegħi lejla, il-messaġġ għadha ħajkun iktar fid-dettall illum ħanatikom mhux kollu totalment il-messaġġ kollu, imma nixtieq nawgura dawk kollha li intom bħalissa qed issegwu minn ġewwa djarkom, xi wħud minnkom forsi anke minn fuq xogħolkom qed issegwu dan il-messaġġ. Nixtieq nawgura lin-nisa kollha li jsegwu dan il-Ministeru Happy Women's Day. I want to congratulate and I want to wish all the women that follow this ministry a happy Women's Day. U nitlob biex il-mulej tibdifa barka speċjali fuq il-nisa kollha il-lejla, speċjalment dawk kollha li intom issegwu dan il-Ministeru u qed issegwu il-lejla minn ġo djarkom jew minn fuq xogħolkom. Il-mulej jitfa' barka speċjali fuqkom il-lejla u jiftakar fikom u jżurkom bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. Amen. Kulħadd jitlob miegħi biex nirċievu l-kelma tal-mulej lejla flimkien. Bisi Qaddis, kellimni lejla bil-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, inti li tgħallimni, tirrevelali u turini s-sigriti tas-saltna. Ġesu, tkellem minn fomok bil-kelma tiegħek u minn fom il-qaddej tiegħek u għatini qalb għadċana għal-kelma qaddisa tiegħek li l-ek mulej nagħti kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Ħanirċievi l-kelma tiegħek u għad iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu. Amen. Morru fi ktib tal-ewwel Kroniki, kapitlu 4. L-ewwel Kroniki, kapitlu 4. Ħanaqralkom żewġ versi fuq persuna li ma tissemma qatt iktar fil-Bibja, kull ma hemm żewġ versi fuqhom. Min vers 9. U Ġabeż kien imweġġaħ. Ġabeż kien imweġġaħ, jiġifieri onorat, kien bniedem onorabbli ġfisser, aktar minn ħutu. Aktar minn ħutu. Ommu semmitu Ġabeż għax qalet fluġieħ willittu. Ġabeż sejjaħ lill-Alla ta' Iżrael u qal li kont tberikni twessa il-frontieri tal-art tiegħi u tkun idejk miegħi u żommni il-bogħod mill-ħsara li ma tilħaqnix. U dawk l-erba' requests Alla tagħmlu kollha. Kemm minnkom ġieli smajtu b'Ġabeż? Ġieli smajtu b'Ġabeż? L-Ingliż Jabez jgħidulu, Jabez. Qatt ma smajtu b'Jabez? Interessanti. Tafhmu dawn huma l-unika żewġ skritturi jitkellmu fuq fil-Bibja, that's it. X'ismu għaliex jismu Ġabeż? Għaliex ommu welditu fluġieħ. Ommu welditu fluġieħ. Illum kelli nirringrazzja l-mulej li kuljum bħalma ġieli għedtilkom nqum nirringrazzja l-Alla. Nqum l-ewwel ħaġa ma ngħid nirringrazzja l-mulej. U mort nimxi u nitlob nqattaħin mal-mulej. U jisu wara xi siegħa għax saqsejt il-mulej fuq x'tridni nitkellem u smajt il-kelma fl-ispirtu tiegħi. The mystery of pain. Il-misteru tal-uġieħ. Kemm minnkom għaddejtu minn xi uġieħ? Għaw xi minnkom ma lejtux idejh. Jekk ma qatt ma weġġajt, m'intix ħad tifhmu dal-messaġġ. Kemm minnkom qatt ma ddejtu minn uġieħ? Ħalli fil-każ titla' hawnhekk ħantik daqqa ta' pon is-sosdis. Jew nirfislek għal menu subaj. Ta' saqaj. Naqbiżlek fuqu. Ħalli tibda tħoss xi ħaġa. Kemm minnkom għaddejjin bħalissa minn xi uġieħ. Għandek xi uġieħ, ħolli dejk. Kunu onesti, ħolli dejk. Ħolli dejk, mhux kulħadd qed jolli dejk. Hemm xi uġieħ f'ħajtek bħalissa. Jista' jkun uġieħ fiżiku
uġieħ emozjonali, uġieħ mentali, uġieħ spirituali, uġieħ tal-but. Meta jiġu l-kontijiet u ma ssibx il-flus, uġieħ ukoll dak. Imma għaliex il-misteru tal-uġieħ? Ma uħat fid-dinja li qatt ma għadda minn xi uġieħ. Anzi, tafx naħseb jien? Naħseb il-biċċa kbira tan-nies, inkluż Kristjani, f'xi ħin jew ieħor ikunu xorta jgħaddu minn xi tip ta' uġieħ. U aħna drajna ngħixu bl-uġieħ. Il-bniedem dera jgħix bl-uġieħ. Ħa ngħidu hekk, ma tantx jista' jagħmel ħafna iktar differenti minn hekk, għaliex l-uġieħ ivarja. Inti tista' jkollok uġieħ fiżiku u tfiq, ma mbagħad hemm uġieħ ieħor tal-qalb. Jew nkella uġieħ mentali. Hemm uġieħ li jiġi kkawżat ħafna mid-drabi l-uġieħ li l-biċċa kbira tan-nies, mhux il-biċċa kbira, nista' ngħidilkom b'mod assolut. Il ħafna mill-uġieħ li aħna nbagħtu huwa l-iktar uġieħ li huwa l-iktar komuni huwa uġieħ ta' relazzjonijiet. Li ġej jew b'dirett jew b'mod indirett ikkawżat minn xi relazzjoni li ma ħadmitx tajjeb, jew mhux qed taħdem tajjeb, jew amma anke jekk tgħix waħdek u tiġi magħluq ġo kamra, xorta ħaddi minn xi bta tagħmel uġieħ. L-iskrittura ta' li għadna kif rajna l-ewwel Kroniċi tgħidlek li Ġabes daħal fid-dinja bl-uġieħ. Issa naf li hawn xi nisa li jgħidu ma weġġax waqt itqala, issa ma nafx tfisser jekk forsi ma jweġġaw xejn jew weġġaw ftit dej xi wħud oħrajn. Kemm minnkom nisa li intkom kellkom tarbija, kellkom twelid u ma weġġajt assolutament xejn. Xejn assolutament xejn. Xejn. Kemm minnkom weġġajtu ftit? Kemm minnkom weġġajtu ħafna kont sa tmut? Il-maġġoranza. Mela ma weġġajtu xejn kien hawn xi żewġ idej. U qed nassumi li wis probabbli għax kont illupjata dak il-ħin. Illupjaw ma kont taf x'inhu għaddej. Allura ma kellekx uġieħ. Qed tifhem? Imma dan huwa fatt tal-ħajja li kull bniedem li jidħol f'din il-ħajja jidħol bl-uġieħ. Sfortunatament hawn ħafna li jitilqu dil-ħajja bl-uġieħ. Dik hija kera. Issa hemm uġieħ fiżiku jekk hija marda min imut miskin b'uġieħ. Mhumiex żbieħ dawn l-affarijiet imma hawn min imut f'gad. Jew bil-pulmuni jitlu bl-irna. Jew f'gad għax ma jistax jew nifs. Mewtiet kera, koroħ. Il-mulej jilliberana kollha minnhom f'isem Ġesu Kristu. Hemm uġieħ li min ikollu xi marda jew virus ieħor f'ġismu u jmut dak l-uġieħ. L-ar uġieħ huwa l-uġieħ tal-qalb. Għax m'hemmx mediċina li dik li fwieħed Ġesu. Imma għaliex il-misteru tal-uġieħ? Mela number one, kontu tafu, forsi naħseb ħadajdu li tafu, forsi qatt ma smajtuha, ma jew qatt ma realizzajtuha. Fil-ġenna m'hemmx uġieħ? Ta' fil-ġenna m'hemmx uġieħ? Ta' fil-ġuġieħ biss jeżisti fuq din l-art? Infatti, waħda mill-kastik fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 3, meta l-bniedem dineb kontralla, waħda mill-ewwel kliem li Ġesu qal fuq il-bniedem, fuq il-mara, hija li ħajkollha l-uġieħ. Li ħajkollha l-uġieħ. Jiġifieri qabel ma daħal id-nu fuq din id-dinja, ma kien hemmx uġieħ. Illum il-ġurnata aħwa tħares fejn tħares. Nies mimlija weġġat, uġieħ. Ma tistax taħrab l-uġieħ. Jekk taħrab mill-Fellowship River of Love, ħatmur x'imkien ieħor, jalla tmur x'imkien ieħor, ħalli ma tibqax b'xejn. Imma anke jekk mhux x'imkien ieħor, xorta ħadd ikollhom l-uġieħ.
Jekk inti tbiddel il-ġob, hemm loġieħ. Jekk inti tbiddel ħbiberiji, xorta ħadd intaqa' ma' ħbiberija oħra li xorta ħajkun hemm loġieħ. Xorta. Loġieħ hija parti reali kontinwa tal-bniedem fuq din l-art. Loġieħ. Ma tistax taħrab minnu. Li nistgħu issa naraw x'nistgħu nagħmlu bih. X'tista' tagħmel jiena u inti b'loġieħ għaliex ma tistax taħrab minnu? Ma jistax jgħid ħammu noqgħod l-Awstralja ħa naħrab loġieħ. Ma jistax jgħid ħammu noqgħod Għawdex, jew fuq kemuna, jew fuq filfla. Xorta ħassib loġieħ. X'nistgħu nitgħallmu mill-loġieħ? Ħanilkom ħaġa ħwa. Jiena nħobb ngħid hekk, din nħobb ngħidha ħafna dal-aħħar qed ħafna, Alla ma jaħli xejn. Aħla ma jaħli xejn. Fi ktib tal-Ġenesi, sorry, fi ktib ta' Ġenesi sewwa. Kapitlu bej 49 u 50. Meta għandek l-istorja ta' Joseph li ġie mibjuħ minn ħutu, Joseph jgħid dak li l-għadu għamel kontra tiegħi, kontra dana, Alla dawru għal ġid tagħna. L-għadu iridek tkun imweġġa u jrid jagħmlek vittma tal-loġieħ. Isimgħuni aħwa, la jiena u inti ma nistax naħrab mill-loġieħ, mela nista' imbiddel kif ħaniffaċċja dan loġieħ. Kif ħajrna xili ngħix vittorjuż bħalma tkellimna l-ġimgħa l-oħra, kif ħajrna xili ngħix b'tali mod li jiena dan loġieħ ma jsirx l-identità tiegħi. Li ma jisibnix, ma nibdex jibda jsejħulu Ġabeż. Ġabeż kien imwieled fil-loġieħ. Kien imwieled minn omm b'loġieħ. Għex il-ftit li nafu b'loġieħ, ma meta dar lejn mulej u talab, loġieħ darlu kollu għal-ġid. Tiegħu. Xi ħaġa waħda mill-misteri, per eżempju, jekk inti tara fis-Salmi 34, l-Iskrittura tgħidlek il-mulej huwa qrib dawk ta' qalbhom b'loġieħ. Interessanti. Intom innotajtu, almenu naf li ħafna nies jistgħu jaħdu anke bil-kontra. Imma hawn ħafna nies, nirringrazzja l-Alla u Alla dejjem ikunu aktar, li loġieħ fil-waqt tal-loġieħ iduru aktar lejn Alla. Fl-loġieħ hemm ħafna nies, kemm hawn minnkom intom fittixtu lil mulej meta kontu għaddej minn rux ma ta' loġieħ? Il-ġesuħani, il-maġġoranza, mod assoluta. Ngħidilkom meta sibt il-mulej jiena? Forsi ġawad minnkom intomx ħataħsbuha, għastadilkom ir-raskom għax intom fija taraw minn barra, taraw raġel b'saħħtu, gustus, konfidenti, u vera jekk ħafna jiena, vera. Imma ħafna ma jirrealizzawx li qabel ma sar dan ir-raġel jiena kont suicidal. U nirringrazzja lill-ommi li ġabitni bl-loġieħ, għexet ħafna loġieħ, ħadha magħna ngrazzja Alla. Imma ommi kienet biżżani bl-infern. X'kieku ma kontx naf, kieku dal-Gordon ġo Maxe qatt ma tqajtu miegħu. Għax kont għaddej minn żmien jiena meta kelli 23 sena li kont qed naħseb serjament kif intem ħajti. Kont depress. Kien f'dak iż-żmien il-mulej ħatafni. Mhux tab xejn il-Bibja tgħid he is close to the broken hearted. Ġesu huwa viċin lejn dawk li huma qalbhom maqsuma. Kważi laqqas għandek għalfejn tfittxu l-mulej. Ifittxek hu. Alright, kont inħobb il-mulej bil-mod tiegħi, kont b'kull rispett u mħabba kontra u minn Catholic imma ma kont naf xejn fuq fatt tal-mulej. Ta' tradizzjonijiet biss kont.
imma l-mulej bat li nies li kienu jafu l-Ġesu, li kienu jafu l-Kristu, kienu jafu l-imħabba tal-Alla. Bosta minnhom stess weġġawni u żiduli l-waġġieħ. Għaliex, believe it or not, il-bniedem tal-Alla xorta jgħaddi minn ħafna waġġieħ. U ħafna nies li weġġawk huma nies li huma mweġġa. Allura iżmawa, il-mara ta' Ġabez, mhux il-mara, sorry, Ġabez, wilditu fl-uġieħ, għexet fl-uġieħ, u hu kien ir-riżultat ta' dak l-uġieħ. Saħan sitra li msemmi skont l-uġieħ tagħha miskin. Sakemm fittax il-mulej u talbu. U l-mulej beda jbiddillu u jerġa' jiktiblu mill-ġdid id-destin ta' ħajtu. L-uġieħ jiena u inti x'nistgħu nitalmu minn l-uġieħ tal-ħajja. Ngħidilkom aħwa, taf li n-nies kollha li jiena u inti nonoraw, għandna stima kbira lehom. Saqsi u ħares lejn trid. Per eżempju, jekk inti tħares lejn Ġesu. Taf li aħna nħarsu lejn Salvatur u nimxu wara mexxejn li mill-bidu ta' twelid tiegħu esperjenza turrun u ġieħ rejection. Għal mux tabxej l-iskrittura tgħidilna fil-ktab tal-Lutnej li hu jaf jidentifika mad-djufijiet tagħna. Aħna m'għandniex Alla poġġi bil-qiegħda jorok żaqquta. Għandna Alla li sar bħali u bħalek u għadda minn ħafna uġieħ. Nistgħu nidentifikaw miegħu biex u jidentifika magħna. Għandek Giuseppe, dak li huwa mibjuħ minn ħutu. Aħna nieħdu pjaċir nisimgħu meta Giuseppe spiċċa sar it-tieni fl-ogħla awtorità fuq l-Eġittu, però ħafna drabi ninsew l-uġieħ li għadda minnu. Ester kella tgħaddi mill-uġieħ, imma Alla uża biex issalva l-pajjiż. Rut u Naomi, l-istorja ta' Rut. Naomi, per eżempju, 3 tfal, 3 u 2, nżejt. 2 mis-subin tagħha. 2 mutula. Il-nisa tagħhom 2 minna jitilqhom, waħda titlaq u 3 u għax ninsa. 3 minn għalijawx. Insomma, it-tfal, in-nisa ta' wlieda telquha tibqa' waħda magħhom. Rut iffaċċjat ħafna uġieħ. Parti li tilfet il-żewġa żgħira, tilfet il-żewġa mingħajr tfal li kien diżonur f'dik il-kultura. Spiċċat anka qabel ma saret ir-Rut il-mara ta' Boaz, kemm kellha titbaxxira nifisha u tiġi umiljata sakemm tasal hemm. David rux ma toġieħ, tfal tiegħu fil-familja tiegħu imutu, ejra, ġlied fil-familja tiegħu stess. Uġieħ li kkawża lilu nnifsu kollu, għax ħafna aħna l-uġieħ mhux kollu jiġi awtomatiku waħdu, ħafna bid-drabi anke l-uġieħ li aħna xi kultant nisofru nġibu aħna fuqna. Samsun inħarsu lej il-maskoli tiegħu kemm kien b'saħħtu xahar twila. Ma kemm kellu jgħaddi minn uġieħ fiżiku u emozzjonali. L-Apostlu Pawlu. Ħafna, kemm hawn minnkom tixtiequ li l-pastor tagħkom kien Pawlu l-Apostlu? Ollu jdejkom, għandna wieħed biss onest. Marru aqraw il-littra ta' Timotju fejn jgħidilhom kulħadd abbandunani, Timotju biss baqa' miegħi. Xejn ġdid il-Ġesu wkoll.
U anka lilek jabbandonaw. U anka lili. Il-kulħadd. Jalla jkollok grazzja li għalmenu jkollok forsi Timotju jibqa' wieħed miegħek. Jew Marija tibqa' waħda miegħek. Jew Ġwanni jibqa' wieħed miegħek. Jalla jkollok dik il-grazzja. U jekk ikollok dik il-grazzja, kun daqsidek Ġesu. Petru. Ġagbu. Dawnu ma aħna ittri. Dawnu ma nies li jina u inti nitalbu minnhom ta' inħarsu lejhom bistima. Nixtiequ nimitawhom. Għal dawk li intom tħobbu l-eroj, il-heroes tas-super movie. Superman ma batix juġih. Għarħiju li ma jżistix vera, ma anka l-istorja ta' Superman. Batman. Kif sar Batman? Sawa? Kif sar Iron Man? Kif saret Captain Marvel? Taf li daw kollha riżultati ta' uġieħ. Marrara. Ovvjament, qed ngħidilkom nawma stejjer li mhux bibliċi, imma l-kunċett huwa pain, there's a mystery about pain that will launch li jillaunchjak biex inti tkun dak li fl-aħħar mill-aħħar Alla ħajuża biex jagħmlek dak l-eroj spiritwali biex inti tkun ta' aspirazzjoni. U meta tkun ta' aspirazzjoni mhux ħajħarsu lejn l-ġieħ, ħajħarsu lejn il-kappone li għandek u l-medalji li għandek, imma jinsew ħafna minn nies ma jaħsbux l-ġieħ kbir li tkun għaddej. L-ġieħ huwa motivatur kbir. Jekk trid il-motivazzjoni, l-ġieħ huwa l-motivazzjoni. Għax l-ġieħ jammotivak biex tinbidel. X'tista' tagħmel aħjar? X'nista' nagħmel differenti? Kif nista' nitgħallem minna di għal darba oħra? L-ġieħ huwa mallem miegħek ma jitilqek qatt. He's your teacher. L-ġieħ huwa dak li fik ħajkabbar erf li l-ebda ktieb ieħor ma ħajtik. L-ġieħ jagħmlek għaref. Jista' jagħmlek imħassar ukoll, Mela l-ġieħ jiġi lil kulħadd, tmur fejn tmur. L-ġieħ ħadd tiffaċċjah, inti tittażel illum li l-ġieħ lili mhux ħajħassarni imma ħajtrasformani. Għal-ġid. Xejn għal-ġid tiegħi. Għax l-ġieħ kull imkien ħadd intaqa' miegħu. Il-bira kont intaqa' ma' wieħed minn uliedi spiritwali. U bdejna nitkellmu bħal kulħadd, xejn ġdid. L-ġieħ li għadda minnhom. Mbagħad saqsejtu mistoqsija li kienet ir-risposta tiegħu tkun l-istess bħal tagħkom. Ħanibda nsaqsikom, kemm minnkom sofrejtu l-ġieħ ġo River of Love? Sofrejt ġieħ. Don't be honest. Hey, jiena mhux jien number 2, 3, 4, kollot. Jiena number 1 insofri ħafna ġieħ. Tab taħsbu intom biss tkun sofru ġieħ. Kemm minnkom sofrejtu ġieħ ġewwa River of Love, holiday. Kemm minnkom sofrejtu l-ġieħ meta kontu tmorru l-iskola. Meta tkontu l-università jew is-sekondarja. Meta kontu xi xogħol sekolari. Ara mela kull imkien. Mela mhux għax River of Love. Għax tmur fejn tmur, l-ġieħ ħajġru warajk. Imma inti titgħallem tikber, timmatura biex inti dal-ġieħ ma jkissrekx u jiddefinilek ħajtek. L-ġieħ jew jagħmlek għar jew jagħmlek aħjar. Id-deċiżjoni fidejk. Il-ġieħ jista' jkun ukoll mezz
kif lilek jimmaturak u jagħtik il-grazzja li tkun trabbi l-aqal. L-aqal jiġi mill-loġieħ. Jekk jien għandi kumpanija, u meta inti tibda kumpanija ma jkollokx ċertu esperjenza, jekk ma tkunx ħdimt jew ma' kumpanija ta' missierek jew xi ħadd ieħor u tallimt minn għandu, avolja xorta tista' tibda x'tibda. Għall-ewwel jekk ma jkollokx esperjenza, inti ma jkollokx ċertu standards, però mbagħad l-loġieħ li jikkawżaw lek il-ħaddiema tiegħek, id-diżastru li jħallu warahom inti tissewwih, sewwa għax il-kumpanija tiegħek huma jsewwi tilqu ġenerate mal-kumpanija tiegħek. Darba oħra dak loġieħ jagħmlek għaref iktar biex inti tara lil min ħadħaddem, tibda tinnota, tibda tgħid sad mara darba oħra ħanitlob daw il-kwalifiki minn daw ħaddiema ta' wara. Darba oħra ħantihom ċans daqshekk, mhux daqshekk. Allura da loġieħ issa jservi biex jagħmlek iktar bil-għaql. Jagħtik iktar erf. Għalhekk inti tista' tmur il-Bible College bħalma miltin, għalkemm hawn ħafna ma jmorrux. Imma nerġak aħna Bible College hawnhekk ejja l-Bible College qed titgħallem. Imma inti tista' tmur Bible College, tista' tmur full time bħalma miltin. U meta tidħol taħroġ minn Bible College, toħroġ f'ruxmata għarfien imma għaqal u wisdom ma tantx għandek, erf, għax meta tibda tiffaċċja l-ħajja, il-ħajja talmek kif inti ssir għaref. Amen? Tħallix, għajd il-dak taħdek, tħallix l-ġeħ tijak, jikkondizzjonalek il-futur tijak. U tħallix dak l-ġeħ jatik identità. L-ġeħ mux bis fid-dinja bis jgħad, l-ġeħ u kol fil-knisja. Ija, River of Love, jek tiġi River of Love, għatnejd l-ek ħatweġġa. U jek ħat involvi ruħek ħatweġġa iktar. U jek ħat għamela man nies ħatweġġa iktar. U jek ħat uħu xi pożizzjoni biex kun responsabli u tejn, ħatweġġa iktar. Iktar matola, iktar tiġi suscettibbli għal vleġeġ. Fil-ktib tal-Apokalissi kapitlu 21, vers 1-5, imma ħanaqrakom vers 4. Tgħidlek li Alla jixxuttalhom id-dmuħ minn għajnejhom. Ma jkunx hemm iktar mewt. Ma jkunx hemm iktar uġġieħ. Wow. You know what? Me and you have no idea what that looks like. Jena, għin m'għandniex idea xi tfisser minn uġġieħ. Meta kont żgħir weġġajt mod. Meta kont teenager weġġajt mod ieħor. Meta kont jien naf ballarin kont inweġġa mod ieħor. Tmur fejn tmur il-ħajja. Weġġat jiġri, l-uġġieħ jiġri warajk. Imma x'ħadd tagħmel bih? X'ħadd tagħmel bih? Hawn min l-uġġieħ ħallih jiddefinih u spiċċa jweġġa l-ħadd ieħor. Jom kella tħalli l-uġieħ jagħmlek għaref, ħalli permess tal-weġġat tiegħek tfejjaq il-ħadd ieħor. ħafna drabi aħna nfittxu nies biex jgħinuna f'kwalinkwa erja li nkunu għaddej minna. Nies li jkunu għaddew minn dik l-esperjenza. Mhux dawn nies li ma jafux. Taf xi tisser jiena u inti? Anka jiena u inti nafu li aħna jekk għandi bżonn għajnuna, ħanfittex xi ħadd li għadda minni, mhux xi ħadd li ma jaf xejn. U xi jfisser dak? Li l-ġieħ taħt ċertu erfil dak ir-raġel jew dik il-mara biex jgħin lili. U għalhekk Alla ma jaħli xejn. Għalhekk hemm misteru fl-ġieħ. Kemm minnkom tixtiequ ma tweġġawx iktar? Mur il-ġenna llejla. Dik biss, dik li issa, dik l-unika alternattiva. Fil-ġenna biss m'hemmx ġieħ. Fil-ġenna biss. Halleluja. Ġessu
ġie f'din id-dinja u l-missjoni tiegħu tibda f'Luqa kapitlu 4. Jgħaddi apparti li naħna nafu li kellu jispiċċa ommu missieru jaħarbu bih għax kien qed jiġi persekwetat biex joqtluh ta' bejbi da, għadu ma' xejn miskin. Mamma mia. Imma jikber, jiġi msejjaħ biex jibda l-ministeru tiegħu, jagħmel 40 jum isum. Jiġi ffaċċjat mid-demonju biex jipprova jaqtalu qalbu u jtelliflu l-missjoni tiegħu. Wara 40 jum isimgħu għadi aħwa ta' wuġieħ. Għaw xaħat minnkom ġili kelkom tanġuħ li tibda tuġakom raskom, per eżempju. Juġak zaqqek, tanti kollok ġuħ, u forsi dak il-ħin ma tistax tiekol inti tibda tgħid ma niflaħx iktar għandi bżonn imur dar niekol. Mbagħad tibda tapprezza kemm hu tajjeb dak l-ikel. Ġessu isimgħu għadi jiġi midluk bl-Ispirtu Santu wara li għadda 40 jum ta' wuġieħ. Jina u inti nħobbu nitkellmu u rridu noperaw u ngħixu fl-anointing, l-anointing, id-dilka tal-Ispirtu Santu. Iż-żejt. Kemm hu tajjeb iż-żejt hu? U healthy iż-żejt. Jekk tieħdu naqra virgin oil, tajjeb għalik. Sewa. Ma biex ikun xi ħaġa tajba għalik. Tex kemm ġie masur. Taf li inti u jiena nistgħu nkunu bistaġit għal din id-dinja imħassra jekk niġu masura? U meta niġu masura niġu iktar ta' valur u ta' tama għad-dinja tant mimlija uġieħ. Meta jinqara la inti u jiena ħanaddu mill-ġuħ żgur jekk mhux fiżiku, fisem Kristu jalla qatt minnkom ma tgħaddu ġieħ fiżiku. Ma hemm ġieħ emozjonali. U sakemm tagħmilha, sakemm għandek f'din id-dinja, anke jekk ma tagħmilix man-nies, għax għandhom ma dawk pereżempju li ma jagħmlux man-nies, taħseb li għandhom xi ġieħ dawk. Dak għandhom ġieħ waqt ieħor. M'għandix ma minn nagħmilha, ħadd ma jħu ħsiebi, ħadd ma jimpurtaħ minni, jiena dejjem waħdi, mela għandek l-ġieħ. Mela marrax ma ta' nies. Dak weġġani, dak għajat miħaj, dak ħatafni, dak l-ġieħ kull imkien jiġri warajk, men. Mela kif ħanamel biex jien ma neqbax vittma tal-ġieħ? Minna l-Ispirtu Santu forget it. Minna l-Ġesu forget it. Fl-ġieħ tiegħek Allet jaħdem l-iskop divin tiegħu għalik. Jixtieq jollik. U ħanejdlek, din toħdux ħażin di. Number 1, Alla ma jikkawżalek ġieħ, kulħadd jgħidha di. Alla mhux dak li jikkawżali l-ġieħ. Alla huwa dak li jfejjaq li l-ġieħ. Imma Alla tantu huwa bravu, għaref, li juża l-ġieħ biex jimmatura lilek u jużak ta' mezz ta' fejqana l-ħatiħu. Jiġifieri jekk inti tgħidlu mulej, tħallinix ngħaddi iktar minn weġġat u ġieħ, forget it. Talba firħa. Imma mulej, waqt li qed ngħaddi minn dan l-ġieħ, ma nistax nispjegah x'inhu dan l-ġieħ. Mulej, nemmen ħanafdak u please għamlu għad it-talba. Mulej ħanafdak li dan l-ġieħ li qed inħoss qalbi, forsi mentali, emozjonali. Mulej, għatini skop għalih. X'inhu l-iskop ta' dan l-ġieħ? X'qed tipprova tagħmel fija mulej bħalissa li inti qed taħdem xi ħaġa fija biex dan l-ġieħ ma jkunx għal xejn. Hemm xi skop żgur li Alla mulej inti hemm raġuni għaliex ippermettejt li jiena ngħaddi minn l-esperjenza. Hemm raġuni. U meta tagħmel hekk, tagħti meaning sinifikat ieħor is-ġieħ tiegħek. Ġimgħa l-oħra tilkom storja ħanerġa' ngħidilkom.
żewġ tfal li trabbew fl-istess familja, missierhom kien sakranazz, jirrabja, ifarrak l-amara, dejjem jaraħ fis-sakra, jitlaq il-barra, ma fiditi xejn. Daw it-tfal tista' nimmaġina dik biss waħda. Xuġieħ trabbew fija. Meta tara l-missierek jisker, jisabbat, jekk mhux ukoll jisawwat l-ommok. Aw ħafna tfal jgħaddu minn dawn l-affarijiet. Għal ma taħsbux daw huma eċċezzjonijiet, daw huma normali, da. Huma ħafna affarijiet normali. Imma żewġ tfal li kibru u maturaw fl-età, wieħed sar bħalu. U meta kienu jarawh jgħidulu sħabhom, kif sirt hekk int? Kif sirt sakranazz dejjem ma tistax iżomm biċċa xogħol u dejjem fil-bar? Allhom għax jiena dak biss rajt, jien hekk rajt il-missier jekk jaf, għajnak biss naf. Ħuh kien jaħdem ġo kumpanija, beda jilħaq, beda jikber, beda jkollu suċċess, kellu dar, kien pulit, ma kien qatt imiss alkoħol bidejh. U meta kien darba ħareġ ma' sħabu għal xi okkażjoni u qalulu int għaliex ma tixrobx? Għallhom għax jien missieri kien sakranazz u ma rridx nirrepeti l-istorja tiegħu. L-uġieħ jiġi għal kulħadd imma x'isir minnek id-deċiżjoni f'idejk. Hawn nies jiena missieri li qed malmulej bil-grazzja tal-Alla biss. Missieri li huwa malmulej. Missieri bata ħafna kellu ġid, u kellu fis-sens ġid, ma kienx jiddebar ma kienu foqra ta' wkoll. Imma missieri bata ħafna. Ma kellux missieru jgħanqu jgħidu jħobbu, kellu missieru jsawtu, jibgħatu jkeċċeħ il-barra jgħix fil-karozza ta' barra, għamel sena u nofs jgħix homeless, missieri da. Imsawwat, miċħut, missieru kollox iwaħħal fih, issa missieri kien vera jħassra kwitu kien edukat. Ma missieri għamel deċiżjoni u kien imweġġa ħafna. Mnalla sab il-Ġesu għax ħafillu, għax kien jgħid li missieri kien aħdar. Imma għax kellu l-Kristu ħfillu. Missieri qatt ma xek. Lili u l-oħti u l-ħija qatt ma ċaħadna minn xejn. Dejjem kien malina, kien 24 hours taxi, driver magħna. Jekk tlabni jekk kellna bżonn xi ħaġa għamilha. Jekk kellna bżonn xi ħaġa ekstra għamel l-overtime biex jagħtilna. Qatt ma ċaħadna minn xejn. Mela missieri ma rrepetix l-istorja ta' missieru. Għamel l-oppost. Grazzi Ġesu li ma qal ma rridx nidentifika ma l-uġieħ li ġevejt jien. Jiena dak l-uġieħ ħandawru issa l-ġid, ma rridx inkun bħalma kien missieri. Għaw min irrepeta l-istorja ta' missieru. Għaw min jgħet il-ħabsa xil-missieri ekraħ. Għaw min mid-żajra imma jiena u inti qed fil-kontroll tad-destin ta' ħajtek. Li l-uġieħ ħajjiġik dik żgur. Kulħadd. Jesus. Fil-ktib ta' Luqa kapitlu 4 vers 27 Ġesu jgħid jiena ġejt ikkonsagrat bil-Spirtu tal-Alla u fuqi għax jiena ġejt mibgħut biex inħabbar xiex. Il-fejqan tal-qalb. Il-fejqan tal-ġisem. Il-fejqan psikoloġiku, ma jgħidx psikoloġiku, l-oppressati. Ġesu huwa r-risposta għall-uġieħ tad-dinja. F'kull erja. Xi ħaġa oħra. Il-uġieħ jista' jagħmlek xi ħadd sabiħ, persuna sabiħa. Jista' jagħmlek iktar għaref. Jista' l-uġieħ jagħmlek iktar kapaċi tiddexxerni aħjar. L-uġieħ jista' jgħalmek tħobb iktar. Ngħidilkom misteru li forsi wieħed minnkom naħseb tiġa ta' fuq. Jiena u inti mweġġew għax nħobbu tafu. Ġieli tajtu li mhumiex in-nies li ma jimportakx minnhom iweġġawk, imma proprju n-nies li inti tħobb iweġġawk l-iktar.
Hemm nies li forsi li ma jafunix u jqogħdu jajruni u jagħmlu il-podcast bija. Il-mulej ħenna likom, għax jekk ma tindmux ħadd morru fl-obbisti tal-infel. Imma jiena naħfrilkom. Dawk believe it or not. Laqqas huma konċern, laqqas huma konċern għalija, xejn żieru. Min iweġġani l-iktar? Intom. Intom tweġġaw l-iktar. Imma propju għax importanti minnkom. Dik hija l-qalb tal-pastor u hija l-qalb tal-Missija. It's okay, don't worry about it. I know pain is part of my destiny, but so is yours. Ringrazzja Alla ħafna minnkom ma ġibuli xi uġieħ ta' ġifieri. Forsi xi uġieħ ta' żaq, ittuni xi pizza f'11 filgħaxija. Jo tuni xi pasta hemmhekk fil-kafeterja mbagħad nibda ngħid ara x'għamlet li dik tadni pasta u ħadd jien. Mbagħad immur id-dar ma nistax norqod. Xi ħaġa oħra sabiħa. Taf li l-uġieħ jagħmlek iktar sensittiv? L-uġieħ jagħmlek iktar sensittiv. Illa kemm fih jerf dal-uġieħ. Kemm importanti dal-uġieħ. Kieku kelli ngħidilkom kemm għamilkom tixtiequ tikbru fl-erf. Kollha kemm intom. Id-dilja mal-uġieħ. B'tali mod li dak l-uġieħ jisir għalik issa lezzjoni biex issir iktar bil-aqal. Iktar għaref. Issir iktar sensittiv. Amen. L-uġieħ jagħmlek iktar ġenerus. Għal min bata finanzjarment, mbagħad l-istat tiegħu jikberlu u jibda forsi jiġi iktar stabbli fil-ħajja finanzjarment. Ix jagħmlek dak l-uġieħ li meta kellek iskarzezza? Jagħmlek iktar sensittiv għal dak li m'għandux. Ara l-bniedem li qatt ma fehmx tfisser li ma jkollokx biżejjed, li forsi li inti ġieli mort id-daru laqas kell biżejjed għal biex titma'kom sewamkom. Illa allu kemm tarhom dawk in-nies ġeneralment għax jifhmu xi tfisser tbagħat il-ġuħ jew tbagħat il-faqar jew tbagħat l-iskarzezza. Ikunu iktar sensittivi għal dawk li huma fil-bżonn. L-uġieħ jagħmlek iktar kompassjonali lejn oħrajn. Jagħmlek iktar jgħinek titgħallem iktar tkun ħanin. Meta inti tgħaddi minn uġieħ, titgħallem issir iktar ħanin lejn ħadd ieħor. Grazzjuż, l-uġieħ jgħinek dawn huma l-misteru tal-uġieħ. L-uġieħ jgħinek tifhem iktar il-ħadd ieħor. Tifhem għaliex bniedem jaġixxi b'ċertu mod. Tifhem għaliex persuna titkellem ċertu mod. Miskina di, jew miskin da bata. Għandek raġun sieħbi. Bati, għandek raġun tweġġa. Għandek raġun tikbi. Għax tibda tifhem l-uġieħ, tibda tpoġġilek innifsek fiż-żarbun tiegħu. Iktar ħanedilkom aħwa. Meta jiena gradwajt mill-Bible College, turruna għarfien. Kelli risposta għal kollox. Illum wara 24 sena li jinni li gradwajt, inħossni għadni ma naf xej. Ma naf xej fis-sens għax mhux ma naf xej mill-lat ta' knowledge, ma naf xej għaliex mhux Bible knowledge only makes you wise, imma l-esperjenza tal-ħajja. L-għarfien tal-kelma tal-la tgħinek kif teħħendel jadaw l-affarijiet ħalli tagħmlek għaref. Imma llum il-ġurnata jiena nista' ngħidlek u hija claim ja 1 Peter 2:24 by his stripes you are healed. U ma nkun ngħidlek xejn ħażin. Sewwa ngħidlek. Imma ma ġelx peress li jiena ma ġarrabtix dik.
ma kont sensittiv lejk. Allora tajtek copy and paste, u inti ħassejtek. Xorta għadni għet nikber fija da. Imma l-ġieħ li jien ġarrabt għamil niktar sensittiv li ħatiħor. Meta jina l-pastor ċempilli mill-Ingilterra l-ġimgħa l-oħra. Jikpi, pastor ċempilli jikpi. Biex nitlab għalih. Ma għax nejdlu, come on, brother, wake up from there, claim 1 Peter chapter 2:23. Ti taħseb li ma kienx jafad chapter 23 24. L-ġieħ ġelni nħos kompassjoni. Grazie Gesù. Għati gloria għal Gesù. X'ħan nitgħallem min dal-wġieħ? X'ħajsir minni min dal-wġieħ? Għaliex mulej ħallejtni ngħaddi minn dan l-ġieħ. Naf li mhux int tikkawża l-ġieħ. M'hemm raġuni divina, profetika li Alla permetta. Il-qaddejja kollha jgħaddu minn l-ġieħ. Il-qaddejja kollha tal-mulej. Ma hu ħadd fid-dinja ma ngħaddix minn l-ġieħ. Ma hu ħadd. Ħadd. Jina raġel bil-grazzja tal-Allah b'saħħti fi Kristu. Però dajjeb ukoll ħafna. La tħallix l-ġieħ iġiblek l-imrar f'qalbek. Għax l-imrar isir fik bħal dak il-valenu li qed tixorbu int stess waqt li qed tistenna lil ħaddieħor imut. Tħallix l-imrar jitla' f'qalbek. Kemm minn darba smajnija aħfer malajr. F'dan il-momenti meta inti ddej minnu ġieħ. U għafħin li il-mulejt jersaq tal-lejk viċin tijak. Mux dejjem ħatifhem għaliex. Għaliex mulej. Tħares li ħadd, ismawni. Twaħħal f'ħadd. Għax qed taħli ħinek. Twaħħal f'ħadd. Jekk missierek ma takx imħabba, ħares lejh b'kompassjoni ma kienx jaf. Jekk ommok abbandonatek, ma kienx taf. Imma Alla permettija mela mulejjeni ħalli minn da li tant ikkawża li ġieħ joħroġ sinifikat minnu. Biex dak li għaddejt jiena minnu, number 1 ma nibqax vittma tiegħu. U t-tieni nejn il-ħaddieħor li għaddej minnu. Toqgħodx tgħid why me? Titngħidilkom ir-risposta? Kemm għamilkom Juliet, why me? Għaliex jien? Ara ġejja risposta. Why not you? Why not? Why not you?
Tintejlek xi ħaġa? Nirringrazzja l-Alla għandi ħafna nies li jħobbuni, jissappartjawni u li inkoraġġuni. Però meta jweġġawni taf x'ngħid? I deserve it. It's true. I deserve it. Mhux bil-forsa x'għamil xi ħaġa ħażin ta' jiena. Sempliċi I live here. This is what you get. Pain. Mux ħanu għadnejd, why me, Lord, why? Why not? Why not you? Men speċjali minn ġaħat tiħor. Kolla kamana, tardina d-mallġie. Taħrab lili, jissib l-ħat tiħor, ta? Jinn naħrab lili, għan sib ġaħat tiħor nħalura. Naf, forsi ġuħt minnkom tajt li ta' mux ħanajt I deserve it. You deserve it. You deserve it. Thank you, brother. We had this. He never deserved it. We had this. And he became the epitome of pain. U sar l-epitomija tal-weġat. U biss. Allura number one jaqaf ħares f'min ħatwaħħal. 2, toħġ twaħħal falla, inkluż, jew tgħid għax jien ma jisħoqlix. Tibqax tgħid jien ma jisħoqlix. Fuq livell ta' midneb, kollha kemm aħna jisħaq ilna l-aqar. Anzi, ringrazzja l-Alla mulej, ringrazzjak li mhux għaddej mingħajr minn hekk. Imma għandi lilek li inti viċin tiegħi fil-mument ta' uġieħ. U dan l-uġieħ nista' ntih lilek. Int biss ħatifhimni. Int biss. Int biss. Ejna mullej. Għamilni għaref permess dak li għaddej minnu. U nurri għat nejdela, għal xiex għamilt li jek? Għal xiex għamilt li jek? You're wasting your time. Għatfitta xie xaħat biex twaħħal fija. Ovvjament, jina winti nitolbu l-Alla biex għatina l-erf biex jien ma nikkawżawx uġġieħ li l-nifsi. Għantik eżempju, zaħra. Jekk jiena qed naqta' nifsi, kull ma ta' nimxi, imma mpejjeb qisni ċumnija. Taf minn fejn ġej dak l-uġieħ. Dak għandek kontroll assolut fuq. Jekk inti mara jew raġel imma msawwat fiżikament u inti qed tibqa' hemm għandek exit sign aħrab. M'għandekx għalfejn tibqa' taħt dak l-uġieħ. Naf li ħad taħrab xorta ħad għaddi minn żmien ta' uġieħ. Imma Alla ma ħalqekx biex inti tkun punching bag ta' ħadd. U għed ngħid mara u raġel għax believe it or not, nisa msawta nisimgħu. Imma rġiel msawta hemm bosta u ma nisimgħu qatt. Hemm ħafna msawta nisimgħu. U hemm irġiel mhux imsawta biss fiżikament, hemm irġiel msawta bil-sien in-nisa. Id-benġila qatt ma ħatara fuq idejh. Imma qalbhom qatta u tiftħu tara. Faċli il-bniedem il-ġustizja tad-dinja hija kollha inġusta. Il-bniedem il-mulej biss jista' jgħinek aħu. Imma dawar l-uġieħ biex kun l-aqwa lezzjoni tiegħek, l-aqwa teacher tiegħek. Amen.
M'intix ħadibqa' vittma, m'intix ħadkun għaddejt dal-żmien għal xejn, ma tkun ħlejt xejn. U ħassir iktar bil-għaql. Ħassir iktar ħellu. Ħassir iktar kompassjonali. ħatibda tifhem iktar il-min ikun għaddej minnu ġieħ. Twaħħal f'ħadd. Twaħħalx fil-mulej. La għandek il-ġesu, jina u inti, għandna risposta. Taħrab mill-ġieħ? Imkien, ma tistax. Fuq ix-xogħol ħassibu, fl-iskola ħassibu, għand il-grocer issibu, qabli anke ssibu fit-triq issib il-xi ħadd joffendik u laqqas tafu. Amen aħma? Mela lejla nitolbu l-Ispiritu Santu biex jgħalmek kif jgħidu bl-Ingliż, bl-Ingliż hemm kelma jgħidu reframe. Bil-Malti ma nafx kif tgħidha. Reframe jiġifieri tagħti sinifikat xi ħaġa li dak il-ħin inti ma tistax tagħmel sens għalik. Għaliex? Però taħriġ ħin ħafna toqgħod tistaqsi għaliex jien u għaliex mhux. Forget it. Mulej, għallimni li minn dak kollu li għadna għaddi bħalsa għamilni iktar ħelu, għamilni iktar għarif, għamilni iktar sensittiv, għamilni iktar kompassjonali. Għatin is-saħħa biex ma identifikax ma l-uġieħ. Ma bħalma talab ġabes ħarispiċaw bija nerġa'. Morri fl-ewwel Kroniki. Bħalma talab ġabes nejtolbu hekk miegħu. Vers 10. Ħanejlek aħwa, meta jiena u inti ngħaddu minn xi dbatija mill-ħajja, mhux bil-forsa x'inti għamilt xi ħaġa ħażina da. Tħallix ix-xitan ikissillek moħħok, ma x'għamilt ħażin. Qabli għamilt kollox tajjeb. Eżatt, Job, Ġesu, Joseph, x'għamlu ħażina? Apparti Ġesu, nifmu li daw li huma ħadbenhom perfett, imma hawn nies li batew persekuzzjoni, batew inġustizzji kbar, m'għamlu xejn ħażin. M'għamlu xejn ħażin li jistħoqlhom dak kollu li għaddew minnu. Mhux għax inti tara raġel jew mara u jissejħu Kristjani jew anke pastors għax qed ibatu dak żgur għamel xi ħaġa ħażina. Le, tgħid kun compassionate, kun kompassjonali. Għax dak li għaddej minnu dak jew dik xi darba jista' jiġi fuqek tu. Amen? Għajdi talba miegħi, l-istess talba ta' Ġabez. Berikni mulej, wassali l-frontieri tal-art tiegħi. Għamel li jdejk tkun miegħi abba massir u żommni l-bogħod minn kull forma ta' ħsara biex ma tilħaqnix. Fis-sem Ġesu Kristu Missi qadis nitolbok biex il-weġġat li jien għaddejt fil-ħajja tiegħi jew li għaddej minnu jew li għad xi darba jiġi fuq ħajti jagħmluni għarif, jagħmluni ħelu, jagħmluni iktar bil-aqal, jagħmluni iktar sensittiv għall-Ispirtu Qaddis tiegħek, għal dawk ta' madwari. Kompli għallimni mulej. Aħdem fija int. Ma rrid inwaħħal f'ħadd. U jekk kien hemm xi ħadd li kkontribwixxa għal weġġat tiegħi, mulej naħfrilhom minn qalbi. Min qalbi naħfrilhom, naħfirlu, naħfrilha. Berikom mulej. La jien għaddejt minna dik il-ħaġa, sinjal li inti permettejta biex jien niġi trasformat bija. Mhux ħanħalli l-għadu ikissirni jew nidentifika mal-weġġat tiegħi imma ħanidentifika ma' min jiena fi Kristu.
li għal-kemm għaddej minn weġad u ngħaddi mill-weġad, però inti miegħi mulej. U bħalma iż-żebbuġ li jiġi maħsur taħt tabija kbira, anka f'dak il-moment li nħossni għaddej masur, inti qed tipproduċi minni mulej żejt pur li jitlaq qudiemek ifuħ u jkun ta' fejqan għal ħaddieħor. Dan nitlob min qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Halleluja. Ikkaw xi ħadd illejla jgħidli pastor, kelli bżonn nisma' dal-messaġġ illejla, hawn xi ħadd. Jesus. Għażiża huwa fil-ħajja dejjem ħassib il-min iweġġek. Però iddixxernu d-differenza bejn dawk li jweġġawkom għax hemm nuqqas ta' sensitività u hemm ignoranza, jew bikunu bl-aħbar ħsieb. U hemm dawk li huma kattivi. Il-kattivi jaħrabu. Il-kattivi dawk li huma sadisti jeżistu fihom bħala fid-dinja, actually believe it or not. Jiddispjaċini meta suppost ikunu jafu l-Ġesu. Ma tantx sib fihom bħalhom fi Kristu ħanidu hekk kif inhi. Fid-dinja sib ħafna li jieħdu l-pjaċir, jarawk tweġġa' u jieħdu l-pjaċir tweġġa'. Ma dawk walied ix-xitan, għandek mhux il-ġodol malek. Imma qbija meta jiena nweġġek jew ħuk iweġġek jew oħtok tweġġek, daħħalha f'qalbek, jgħidha isma' da hija oħti ma ġetax weġġa' ma ħsib li ħadd iqum fil-għodu u jgħid ħanweġġa' lill-oħt illum. Tifhem aħna kollha waqt li qed nikbru għandna ruxmata feriti, tinnota li għandna ruxmata feriti? Allura faċilment iweġġgħu xulxin. Imma jiena menti minix ħanejt għax dik jew għax dak. Dal-għadu qed jużaħħa biex dawwarni kontra hija, biex dawwaħħalni kontra oħti. Għax il-battalja tiegħi naf li mhijiex tad-demm u l-laħa, imma spiritwali. U jiena ħankun għaref u bil-għaqal f'din li naf li mhux ħija u għal-għadu tiegħi, mhux oħti l-għadu tiegħi, imma l-għadu. U għalhekk il-weġġad ħandawwarhom f'imħabba, ħandawwarhom fi ħniena, ħandawwarhom f'kompassjoni, ħandawwarhom f'għaqal, ħandawwarhom f'erf, ħandawwarhom biex inkun iktar sensittiv the next time around. Bil-grazzja tagħna biss. Amen. Għaw xi ħadd illejla jgħidli pastor jiena nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu llejla. Nixtieq nibda ħajja ġdida minn Ġesu Kristu. Għall-ewwel darba f'ħajtek, inti tgħidli pastor nixtieq nitweled mill-ġdid, nitlob il-mulejħ fil-nubiet. Għaw xi ħadd illum għall-ewwel darba jixtieq nagħti ħajtek il-Ġesu. Tixtieq tkun salvat, tkun żgur li int salvat. Il-Bibja tgħidlek jekk aħna ma nitwildux mill-ġdid, ma nistgħux naraw il-ħajja dejjem, tkun imsalvat. Tittamel il-Ġesu s-Situ s-Salvatur tiegħek, tittejlu jiġi f'qalbek. Ma jagħmel xejn il-mulej f'ħajtek mingħajr il-permess tiegħek, titilbu. Għaw xi ħadd illejla jgħidli pastor jitlob għalija rid nagħti ħajt il-Ġesu, għaw xi ħadd holiday. Min iktar, għaw xi ħadd ieħor. Għaw xi ħadd ieħor, kulħadd iqum bil-wifa. Dawk kollha intom fuq Facebook u YouTube u televiżjoni, poġġi jdek fuq qalbek u minn qalbek u warajja qgħid it-talba. Qgħidlu missi qadis. Ejda minn fommok, ejda minn qalbek, jidlu missi għaddis. Għandi bżonnok f'ħajti. Ġesu. Int biss li ħadd ifhimni li weġġad tiegħi ma ngħid. Fejjaqni fejn hemm weġġad f'qalbi mulej. Ma rrid inwaħħal f'ħadd u żgur mhux ħawwaħħal fik għax inti tajjeb biss, inti biss tjubija turi mulej. Ġesu salvani. Ma rridx inħalli l-weġġad ta' ħajti ibeduni minnek. Fil-kelma tiegħek inti tajt li inti qrib ta' dawk li huma qalbhom maqsuma. Ġesu grazzi li inti llejla tersaq lejja permezz dan il-messaġġ. Fejjaq li qalbi. Fejjaqni fejn hemm il-mar f'ġismi. Fejjaqni fejn hemm il-mart mentali. Fejjaqni fejn hemm uġieħ emozjonali, relazzjonali. Ġesu, għandi bżonnok. Mingħajrek mina xejn. Ejja f'qalbi
u poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Salvani mulej. Aħfir li d-nobieti kollha. Inti l-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Inti li metta lija fuq is-salib. Ħadd l-uġieħ kollu tiegħi fuqek. U verament permezz tal-ġrieħi tiegħek u l-uġieħ tiegħek int fejjaqtni. Fejjaqtni. Naħfer minn qalbi il-kull min weġġani. Forsi ma kienux intenzjonati. U hekk irid nemmen. Imma naħfrilhom xorta. Bħalma stajt weġġajtina wkoll il-ħaddieħor. Ma marridx inweġġaħħom. Berek il-dawk li jien weġġaħi. U berek il-dawk li weġġaw lili. Aħfrinna kollha kemm aħna. Permezz tal-glorjus dem tiegħek Ġesu aħsilna. U permezz tal-qaddis Spiritu tiegħek, Spiritu Santu, imlina. Ħalli dak iż-żejt tiegħek li ġej mis-sema. Ifejqilna qalbna mulej. Lilek kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja.